Sfida ta' diversi li jixtuq jadottaw stil ta' ħajja aħjar il m'għandhomx faċilità jew żoni fejn jipprattikaw xi eżerċizzju mingħajr ma jħallsu. Iżda dik issa saret problema tal-passat ta' residenti ta' Santa Luċija u l-madwar grazzi għat-tlestija ta' trakka ta' kilometru għal ġiri u mixin bis-switi triq tal-Barrani. Is-segretarju parlamentari Chris Ġus qal li l-proġett jirrifletti l-viżjoni tal-Partit Laburista li kull persuna tkun inċentivata tagħmel l-eżerċizzju fiżiku. Però biex tħajjar in-nies irid ikollok il-faċilitajiet u dan il-gvern imbarka fuq numru ta' proġetti sabiex ikollna numru ta' faċilitajiet fosthom jogging tracks din waħda minnhom. Din il-jogging track kienet saret fl-2001 u naħseb kien wasal iż-żmien li tingħata attenzjoni speċjali. Di jogging track hija waħda minn kullana ta' jogging tracks li se nkunu qed nagħmlu. Bħalissa dejjem fuq ħidma sabiex fi żmien li ġej nkunu nistgħu nvaraw ukoll il-ħidma fuq jogging track ġewwa l-lokal tax-Xajra u wkoll jogging track ġewwa l-lokal tal-Fgura fejn hemmhekk se jkun hemm proġett li jkollu numru ta' faċilitajiet fil-beraħ sabiex jitgawdew min-nies. Ir-rinnovar ta' trakka ta' Santa Luċija sewa l-Gvern 90,000 euro u issa l-impenn u li din tibqa' mħarsa biex tibqa' fi stat preżentabbli u sigur. Ġus fakkar kif iktar faċilitajiet mhux l-uniku inċentiv tal-Partit Laburista fil-ġlieda kontra l-obeżità. Innota l-importanza li dan il-qasam se jingħata jekk il-Partit Laburista jerġa' jigverna, fost oħrajn b'inċentivi bħal esenzjoni minn ħlas fuq pakketti sportivi lil familji bidħul baxx sabiex kull tifel u tifla taħt is-16 sena jkunu attivi f'xi forma ta' sport.